Fl-ewwel 9 xhur tas-sena kien hemm żieda qawwija f'dak li hu magħruf bħala outbound tourism, jew fi kliem ieħor il-Maltin li siefru. F'dan il-perjodu n-numru ta' vjaġġi laħaq kważi 600,000, preċiżament 595,717. Din hi żieda ta' 41% fuq l-istess perjodu is-sena ta' qabel. In-nefqa wkoll żdiedet b'mod konsiderevoli b'nefqa totali li qabżet il-538.7 miljun euro. Din żieda ta' 50% fin-nefqa fuq l-istess perjodu is-sena ta' qabel. Dan it-tarif jirriżulta minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Jirriżulta wkoll li n-nefqa ras għal ras f'dan il-perjodu ilu la waħda fl-aħħar 6 snin, bl-istatistika tħares mill-2018 il quddiem. Kif mistenni l-aktar li jintefqu flus u meta wieħed joħroġ il barra mill-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Filwaqt li fl-Ewropa l-Italja dik il-bsal l-aktar tidher affordabbli kif in-nefqa ras għal ras il-orħos waħda għal dawk li jżuru dan il-pajjiż.